Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Laburista ma kellux raġun għal kritika lejn il-proġett ta' Mater Dei li minħabba fih kellu jħallas il-poplu kawża tal-konkos difettus li nbenan bih. Bernard Grech qal dan waqt attività politika tal-Partit Nazzjonalista Fawdex kif xejn il-fatt li Gvern Nazzjonalista taħt Lorenz Gonzi eżonera l-kumpanija Skanska li kienet responsabbli mill-bini tal-isptar milli tħallas għax-xogħol difettus tagħha stess b'riżultat li l-poplu Malti kellu jħallas miljuni kbar ta' flus. Irrid imur lura ħafna fl-istorja biex forsi jsib xi ħaġa u xorta ma kellux raġun. Intant id-diskors tal-Kap Nazzjonalista kompla jikkonferma l-politika ankrata mal-passat tal-istess partit, dan hekk kif Grech sellem lill-eks Ministru Giovanna De Bono. U lill-Aziza kbira Giovanna De Bono. Sa dan it-tant id-diskors mimli għajjatu b'tajjir personali minnaħa tal-Kap ma naqax. Sansitra kompla bl-attakki tiegħu fil-konfront tal-Prim Ministru Robert Abela biex bekk kompla jikkonferma l-politika ta' firda li ħaddan. U kif tindunaw li huwa mħawwat? Alla ħares kellu jsuq fit-triq. L-isterizmu wkoll ma naqax, hekk kif Grech baqa' ma tallimx mill-instigazzjoni li qajjem barra l-Parlament ftit tal-jimilu. Illi ħadnilhom l-isptar aħna. Miegħu kompla wkoll Adrian Delija, hekk kif kompla jinstiga l-folla b'mod simili għall-aħħar tal-Kap. Dakinhar li l-ġurnalisti ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet ġew attakkati ma jraw miedda barra l-Parlament waqt protesta tal-Partit Nazzjonalista. Qumu minn hemm! Intant Bernard Grech kompla jipprova jagħmel minn kollox biex jintoġob ma' dawk li kien hemm qudiemu. Għax qiegħed għawdex, kull meta niġi hawn jixel wiċċi, hekk tgħid lill-mara.